is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Alla bat lill-ibnu imwieled minn mara, imwieled taħt il-liġi biex ikollna l-adozzjoni. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħutija jew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-miġja ta' ibnek il-waħdini fostna, inti jogħġbok tiddi qudiemna b'dawl ġdid. Atina li bħalma hu bit-twelid tiegħu minn Marja Verġni, issieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmi, hekk ukoll aħna jkollna l-grazzja li nissieħbu miegħu fis-saltna tiegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, tħallux min iqarraq bikom, min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih innifsu, bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-Xitan, għax ix-Xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der l-iben ta' Alla biex iħott kull ma għamel ix-Xitan. Kull min hu imwieled minn Alla ma għamilx dnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih. Ma jistax jidneb għax hu imwieled minn Alla. B'dan jidhru min huma ulied Alla u min huma ulied ix-Xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas min ma jħobbx lil ħuh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. San responsorjali, fl-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull min jammar fiha. Ħajċabċbu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jajtu bil-ferħ. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel il-ħaqq mill-art u jagħmel ħaqq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alla fl-modi kellem li missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Iżda f'dan l-aħħar żmien hu kellimna permezz ta' Ibnu.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni raġa kien hemm ma' tnejn mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu daru rom mixju warajh u qalilhom xi tridu. Iżda huma staqsewh fejn toqgħod Rabbi, li tfisser Mgħallem. U weġibhom ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-10 siegħa. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien indri, ħubb xmun Pietru. L-ewwel m'għamel mar sab lil ħuħ xmun u qallu sibna l-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu u Ġesu ħares lejh u qallu inti xmun bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju li għadna kemm smajna jippreżenta il-laqa bejn Ġesu u l-ewwel żewġ dixxipli tiegħu. Ix-xena tiżvolġi fuq ix-xatt ta' xbara Ġordan, l-għada tal-Magħmudija ta' Ġesu. Huwa Ġwanni il-Battista nnifsu li jindika l-Messija lil-tnejn li huma b'dawn il-kelmiet: Araw il-ħaruf ta' Alla. Ġwanni Battista kien araf lil Ġesu bħala rivelazzjoni speċjali tal-imħabba tal-Alla. U hu ma żammx din l-iskoperta għalih. Imma qasama ma' tnejn mill-eqreb dixxipli tiegħu stess. Hekk kif indikalhom lil Ġesu. Minkejja li kien jaf illi kien ser jitlifhom hu biex jakkwistom Ġesu. Għal Ġwanni il-fama tiegħu innifsu ma kienx l-iktar ħaġa importanti. Fetħilhom bieb minkejja li dan kien ifisser telfa għalih innifsu. U dawk it-tnejn li jafdaw ix-xhieda tal-Battista marru wara Ġesu. Il-linduna bihom mixju warajh u dar fuqhom u qalilhom xi tridu, dawk mifxulin kważi kważi ma kienx ir-risposta għal dik id-domanda s-saġġ. Staqsew Rabbi fejn toqgħod? Ġesu ma qalilhomx jien noqgħod f'Kafarnawm, jien noqgħod f'Nażaret, però offrilhom stedina, ejjew u taraw. Il-bib tiegħi miftuħ speċi. Stedinhom biex jiltaqgħu miegħu. Stedina għall-laqa li kellha ddum mhux għal siegħa waħda imma għal ħajjithom kollha. U t-tnejn aċċettaw dik l-istedina. U dikinhar baqgħu miegħu. U tant isuha importanti dik il-laqgħa li baqgħu jiftakru wkoll il-ħin x'in kienu ltaqgħu. Ħafna snin wara. Ma setgħux jinsew dik il-laqgħa li kienet bidlitilhom ħajthom, li kienet għenniet lil qalbhom tat sens ġdid lil ħajjithom. U meta telqu minn hemm kienu ċerti li kienu sabu dak li qed ifittxu, il-Messija. Ħassew li ma setgħux iżommu għalihom dak il-ferħ, dak id-dawl. Tantu hekk li wieħed minnhom indri ma rifittex lil ħuħ lil xmun li iktar tard mbagħad Ġesu jsejjaħlu Pietru meta jiltaqa' miegħu u stqarrlu sibna l-Messija. Indri għamel magħhom xmun dak li kien għamel miegħu Ġwanni l-Battista. Ħadu għand Ġesu. Ejjew nieħu ftit fuq din l-esperjenza tal-laqgħa tagħna ma' Kristu illi fil-bidu ta' sena ġdida hija tisejjaħ anki lilna biex ejja u tara qed jistedinna biex nersqu lejh ejja u ibqa' miegħi. Għamel esperjenza personali, ejja wara. Kull waħda mis-sejħiet ta' Alla hija inizjattiva tal-imħabba tiegħu.
u hu li dejjem jieħu l-inizjattiva, hija tisejjaħ. Li sejjaħ għal-ħajja, li sejjaħ għal-fidi, li sejjaħ għal-stat partikolari fil-ħajja. Meta jgħidlek irridek hawn, irrid dam minnek. Sejħa ta' Alla għal-ħajja li permezz tagħha jammilna persuni hija sejħa lilek u lili. L-isfida li jpoġġi qudiemna l-Vanġelu tal-lumi li nkunu ftit aktar bħal Ġwanni u Indri li nwaslu lil ħadd ieħor għand Ġesu. Alla il-Missier bat lill-ibnu imwielet minn Marja Verġni biex ineħħi d-dnub tad-dinja u jagħtina l-ħelsien. Nitolbuh biex nożżu id-don tal-fidwa li ġabilna waqt li ntennu salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Għal-membri tal-poplu tiegħek li jirċievu s-sejħa li jimxu mill-qrib wara Kristu fil-ħajja reliġjuża u fis-saċerdozju ministerjali nitolbu. Salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Alla għatej li għalihom it-twelid tal-feddej ma jfisser xejn nitolbu. Salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Għaż-żgħażagħ li jħossu s-sejħa li jimxu wara Kristu ibnek b'impenn radikali biex ikollhom il-kuraġġ biex iwieġbu bil-ġenerożità u l-ħeġġa żagħżugħa tagħhom nitolbu. Salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Għal-ħutna il-morda fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fid-djar privati, sabiex mulej ma jiqfu qatt jemnu li inti dejjem viċin tagħhom fil-bżonnijiet tagħhom nitolbu. Salva il-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. U Alla missierna, ibnek ġi fid-dinja biex jaqret il-qawwa tal-ħażin. Atina l-kuraġġ biex nimxu warajh u niftħu l-għajnejn ta' qalbna. Ħalli niksbu l-ħersien u naraw is-salvazzjoni ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltana l-dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel li b'dan din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna ma' qudin ħaġa waħda bit-tisħib f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sew xieraq tassew mulej Mister Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex ninħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu il-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej
Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudussija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien serenata biex mir-raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr, birku qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal ħudu kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, taħ li dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni imqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfridna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba fi ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek ħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jismu. ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek iqaf magħna issa walli ġej biex nitfarġu kemm jinħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberrikom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. We three kings of Orient are bearing gifts, sweet rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again, King forever, ceasing never,
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu, Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Eħlesenna u iqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-fehm li konsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Iben lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, li kisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek,
imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk liktar li jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk liktar li jeħtieġu ħnina tiegħek. Fir-raba misterju nikkonsidraw meta sidna Marija u San Ġusepp ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, għejn lil dawk li speċjalment jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek,
Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma Orina l-inti jomna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatijom għamulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa' talb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Farat għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni,
inkunu meħlusa midwejjaq ta' issa, ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristus sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppe kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq it-tajba, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.